Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar il-fotografija u l-ewwel fotografi f'Malta, kif ukoll xi pubblikazzjonijiet tagħhom. Kif bdiet din l-arti? Kif żviluppat? Se mmorru lura lejn l-ewwel nofs tas-seklu 19. Malta kienet taħt il-ħakma Ingliża. L-invenzjoni tal-fotografija kienet donna maġija maqbuda fuq biċċa karta. Memorji li jistgħu jibqgħu għal snin twal. L-irġiel għarhom jintefgħu bil-wieqfa, jiserħu ma' xi siġġu. In-nisa ħafna drabi kienu jpoġġu bil-qiegħda u kienu jilbsu ilbiesi aktar elaborati. Il-popolarità żdiedet u bdew jidhru ritratti ta' nies famużi bħal dawk tar-Reġina Vittorja u membri oħra tal-familja rjali. Dawn ir-ritratti bdew jinbiegħu. Diversi nies li jiżżewġu bdew jieħdu xi ritratti biex ifakru iċ-ċelebrazzjoni. Aktar ma għadda żmien, il-fotografi bdew jieħdu ritratti ta' dak li kien qed jiġri f'Malta. Il-fotografija ġiet introdotta f'Malta f'Marzu 1840. Il-fotografija Malta hija storja ħelwa u interessanti. Fil-fatt, bdija attwalment Horace Vernet li kien pittur famuż Franċiż. Dan il-pittur kien ħafna drabi jakkumpanja l-Armata Franċiża, pereżempju, fl-Eġittu u fil-kampanji tal-Nile, tal-gwerra. U kien biex jieħu dea u jpinġi x-xeni tal-battalja. Darba minnhom huwa jaqsam lura mill-Eġittu, kien ħa l-apparat tiegħu tal-fotografija, kienet għadha bidu fil-fotografija u kien għamel arranġament ma' Franċiż li kien beda jimmanifattura l-kameras u kien silfu l-apparat. Da Vernet kien ħadu miegħu kif qed ngħidu l-Eġittu ġibed bih biex jgħinu eventwalment meta jmur Franza għat-tpinġijiet tiegħu. Meta waqaf Malta biex taf inti jieħdu l-ilma, etc. Dawn inqabdu kwarantina kif kien jinqabad kulħadd u spiċċa Manuel Island. Sakemm qiegħed hemm Manuel Island da biex jew jgħaddi żmien jew inkella kien naqra entrepreneur, kif jgħidu bl-Ingliż, għamel demostrazzjoni, beda jipprattika bil-kamera li kienet daguerreotype it-tip ta' kamera, ġifieri kamera sa kaxxa kbira, ġifieri kull ma tagħmel ritratt wieħed. U beda esperimenta waqt li qiegħed Lazzarett u kwarantina mbagħad iddeċieda li jistieden ftit dinjitarji importanti biex jagħmilhom demonstrazzjoni tal-fotografija. Sintendi daw marru, kien inkluż anke l-Gvernatur Ingliż Bouverie, għamilhom il-demonstrazzjoni ta' ritratti u nafu għax hija kollha sibnija b'riċerka, ġifieri hija kollha verifikata di. Ġibet tnej ritratti wieħed wara l-ieħor, wieħed taħ l-Bouverie u l-ieħor taħ il-Librerija ta' Malta. Sfortunatament daw intilfu. Jew ma nafx ġara binnhom, għadna ma sibnihomx jiġifieri, jew inkella ġew distrutti. Sintendi minn hemm mbagħad bdiet l-istorja tal-fotografija Malta għax meta ħareġ minn kwarantina flimkien man-neputi tiegħu, kellu neputi tiegħu Gup il-Feske kien Franċiż ukoll, ġew mistednin f'ħafna postijiet ta' importanza f'Malta, ġifieri anke bħal Chamber of Commerce, ġifieri kulħadd qisu rid jintaqa' magħhom, allura minn hemm il-fotografija ħadet isem Malaj ġo pajjiżna. L-ewwel studju tal-fotografija infetaħ f'Malta fl-1849 minn Leandro Preziosi. Leandro Preziosi huwa importanti ħafna fl-istorja tal-fotografija Maltija u kif anke żviluppat. Kien attwalment kien a British subject, ġifieri kellu passaport Ingliż, però kien born u imwieled Korsika, ġo Korsika, però xorta kellu l-passaport Ingliż, etc. U kien jiġi minn familja nobli. Ġi Malta, kien iżżewweġ hawnhekk ukoll, ġifieri iżżewweġ il-mara Maltija u issettiljaw il-Florjana. Dan il-Preziosi beda jesperimenta bil-fotografija early on. U fl-1858, ġifieri mhux wisq wara, ġifieri l-fotografija mhux ma kienx l-ewwel wieħed li qed jipprattika Malta, kien hemm oħrajn nistgħu nitkellmu fuqhom ukoll. Imma bħala fotografu li ħoloq studio Malta kienu l-ewwel wieħed li fetaħ, kellu naqra finanzi wkoll għax kif qed ngħidu kien tat-tajjeb u beda jaħdem mill-1858 minn ġo studio Florjana. Minn hemm dejjem żied, kellu klijentela tat-tajjeb
fil-fatt ir-ritratti tiegħu ħafna minnhom ma tarax il-man in the street, il-bniedem tat-triq, il-Malti normali, tara nies nobli libsin tajjeb, ammiralji militar, ġifieri uffiċjali tal-militar, etc. Il-klerġi li kienu jużaw ħafna il-fotografija wkoll. U mexa ħafna l-qoddim, ġifieri he was a big success. Sfortunatament prezzjożi mid-żgħir kien mitu u anke t-tifla sfortunatament mitu żgħar, ġifieri ma tantx ħadem, però ħalla volum kbir ta' ritratti għax kien prolifku ħafna u kien l-ewwel wieħed. Ukoll importanti għax minnu ħarġu ħafna fotografers oħrajn illi anke talmu minn għandu. Ma jistax ikollok ritratt jekk ma jkollokx is-suġġett. X'kien l-aktar popolari f'dan iż-żmien? L-iktar importanti kienu l-ewwel ħaġa nies. Il-famużi carte de visite, x'kienu daw il-carte de visite? Kienu ritratti ġament fuq kartuna żgħar daqshekk, daqs il-visiting card tagħna li llum nużaw aħna. U daw kienu il-visiting cards ta' dak iż-żmien. Għax fil-fatt kont tidħol għand familja, kont issib li jkunu pereżempju tat-tajjeb biex niftehmu, issib pereżempju container sabiħ tas-silver jew hekk u kont tidħol u tqed ir-ritratt tiegħek hemmhekk bħala card, visiting card, biex ikollok bniedem jista' jibqa' in contact as well. Eventwalment ukoll mbagħad bdiet il-fotografija biex jippruvaw jaqalgħu ftit flus u bdew jiġbdu anke aktar veduti. Partikolarment peress il-teknoloġija tal-fotografija imxiet il-qoddim u ġiet iktar faċli li bniedem juża fuq barra. Daw ir-ritratti antiki naħseb għandhom importanza kbira għalfejn għax l-ewwel ħaġa huma dokument ta' xi ħaġa li żgur badix magħna, għar-riċerka huma imprezzabbli anke biex tara n-nies x'kienu libsin, biex tara il-mod kif kienu jgħixu, ħafna affarijiet ġifieri, huwa patrimonju kbir tagħna tal-sija tal-Maltin u dan. Bil-mod il-mod bdew jiġu pubblikati wkoll kotba tal-fotografija. Għall-ewwel fil-fatt ġifieri daw li bdew jippubblikaw il-kotba meta again it-teknoloġija mxiet naqra l-qudiem għax mhux mill-ewwel bdew. Kienu ħafna drabi anke photographers barranin jiġbdu x-xeni pereżempju Malta u mbagħad imorru lura pajjiżhom jew Franza jew l-Ingilterra u jippubblikawhom bħala kotba u anke kienu jużawhom bħala postcards ġifieri, bħala souvenir għal dak li jkun jiġi Malta biex jieħu xi ħaġa lura miegħu. Fost dawn il-fotografi insibu wieħed importanti bl-isem ta' Geo Furst. L-ewwel ħaġa kien fotografu Ġermaniż, kien ġie Malta u mbagħad iżżewweġ Maltija l-istess u ssettiljaw. Għall-ewwel fil-fatt kien pittur mhux fotografu, allura kellu dak is-sens ta' arti tajjeb. Issa, iż-żmien li kien ġie hawnhekk, il-fotografija kienet iktar għadha xjenza u naqra kummerċjali biex bniedem jaqla xi jkun minnha, però Furst beda jesplora pereżempju tipi ta' dawl differenti li fotografiji oħra ma tantx kienu jużawh, beda jaħdem estetikament ħafna, ġifieri l-fotografija tiegħu bdiet ixxaqleb ħafna lejn l-arti. Fl-istess ħin Furst għandhom hemm l-istorja tiegħu, jiġifieri hija interessanti wkoll għax fl-ewwel gwerra peress li kien Ġermaniż inqabad fl-internat, ġie internat Malta stess fil-Kottonera. Però waqt li kien hemmhekk hu intaqa' ma' ħafna anke Ġermaniżi Awstrijaċi li kienu internati hemmhekk u daw kienu diġà il-qoddim fil-fotografija, pereżempju kien hemm wieħed Kofler, Theodor Kofler, illi huwa l-ewwel wieħed li ġibed il-piramidi minn fuq ajruplan dak iż-żmien, ġifieri qed nitkellmu. Allura da tħallat ħafna magħhom u l-fotografija tiegħu sintendi marret il-qoddim ħafna. Fil-fatt wieħed mill-kotba ta' Furst interessanti huwa msemmi Just Malta u wieħed minn tal-ewwel. Però hawnhekk iridu ninnotaw li daw il-kotba li kienu bikrin fil-bidu kienu more just a glorified picture books kif jgħid l-Ingliż. Jiġifieri tekst kważi xejn, riċerka kważi xejn, just kollezzjoni ta' ritratti ġo ktieb. Insibu wkoll diversi fotografi Maltin u Awċin li ħallew impatt f'dan il-qasam.
Wara Furst u wara l-Prezzjożi Sintendi u n-nies li ġew warah u anka ħafna barranin li kienu ġibdu Malta, ġew ħafna Maltin, għax imbagħad bdejna naraw illi l-fotografija kienet qisha kummerċ tajjeb f'dak is-sens u bdew jiġu nies bħal Formosa kif semmejna, kien hawn Conroys, kien hawn il-Ellis li huma third generation photographers. U nibqgħu mixin pereżempju Davison li kien l-ewwel fotografu f'Gibraltar, b'Ġibiltan, mbagħad ġie Malta. Ġifieri kien hemm ħafna fotografija għaddejjin. Zara, Michele Zara li kien bit-tfal tiegħu wkoll. U dejjem bdew jiftħu iktar studios. Ġifieri kważi il-boom tal-fotografija ta' Malta kienet bejn il-ġiġ gwerer. U mbagħad sintendi wara t-tieni gwerra kien hemm naqra drop, kalo, u mbagħad raġat bdiet sew u imxiet il-qoddim. Minn hemm ukoll bdew ġejjin anka kotba differenti, ġifieri ċertu kotba illi bħalma kienet għamlet Margaret Harker illi kienet għamlet l-ewwel ktieb li nistgħu ngħidulu akademiku f'Malta fuq il-photographers ta' Malta. Iż-żmien ma jistenna lil ħadd. Il-fotografija baqgħet tiżviluppa b'mod maġġel. Wara t-tieni gwerra il-fotografija f'Malta sintendi bħal kwalunkwe ħaġa kienet bil-mod raġat bdiet, għax sintendi huwa oġġett kważi tal-lussu, mhuwiex xi ħaġa tal-bżonn, allura n-nies ma kienx ikollhom biżżejjed flus biex wara t-tieni gwerra kellhom prijoritajiet oħra. Però peress kull gwerra ġeneralment ittejjeb it-teknoloġija minħabba il-każ li jkun hawn ħafna invenzjonijiet biex neqerdu l-xulxin sfortunatament, imma minnhom joħorġu affarijiet oħra. U l-fotografija bdiet it-teknoloġija tagħha bdiet tiġi ħafna iktar aċċessibbli għal spektrum ta' nies wiesa, mhux għal ftit nies. Allura bdiet dejjem mixja l quddiem. Eventwalment kienet inventata qabel fil-fatt in-negattiva, allura stajt anka tagħmel kopji. U f'Malta peress li aħna konna bażi militari Ingliża u dejjem bit-turisti ġejjin u sejrin, il-fotografija saret business tajjeb anka partikolarment fejn kienu jpoġġu l-vapuri fit-Tri Cities, il-Belt, il-Furjana, etc. U ħafna photographers daħlu fiha sew il-fotografija minħabba li t-teknoloġija improvjata. Xumbat ġew anka l-studios bdew jaħdmu meta jridu għax kien hawn id-dawl, daħal id-dawl u sintendi l-studios armaw bid-dwal u kienu diġà tagħmlu ħafna ġifieri. Illum il-ġurnata għadna naraw diversi pubblikazzjonijiet sbieħ ta' ritratti meħuda f'Malta. Dawn il-kotba huma importanti u kif fatt daqsxejn qabel kienet bdiet it-triq Margaret Harker li kienet professoressa Ingliża. Kelli x-xorti li ntqajt magħha u kontenta ftit fuq dak il-ktieb u fil-fatt qabdet li n-namra tal-fotografija, il-vintage photography. Però wara Harker kien hawn nies oħra, pereżempju Giovanni Bonello kiteb ħafna artikli fuq fotografija Maltija u anka kotba fuq fotografi speċifi bħal Orazio Agius, bħal Ellis, bħal Furst li semmejna diġà, ġifieri għamel kotba li huma validi ħafna x'huma akademiċi jgħidu l-istorja mhux ġast stampi, ġifieri hemmhekk imbagħad bdejna naraw affarijiet jiċċaqalqu. Personalment jien kont qed nara li kienu qed isiru ħafna kotba, però kienu daw li ngħidulhom coffee table books, ġifieri again arġajna kważi waqajna li nagħmlu kotba bir-ritratti sbieħ imma daqshekk m'hemm xejn iktar. U kont inħoss in-nuqqas jien ta' enċiklopedija fuq il-fotografija Maltija, riċerka akademika propja bir-referenzi tal-istorja tal-photographers Maltin ġo pajjiżna. U kienet jintelef ħafna informazzjoni wkoll. U ddeċidejt meta bdejt sort of innaqqas naqra minn xogħol ieħor anke mix-xogħol kummerċjali tiegħi li nattakka din il-biċċa xogħol u nikteb fuq il-fotografija ta' Malta. L-ewwel ktieb li ħriġt fuq il-fotografija Maltija li huwa akademiku huwa The History of Photography in Malta and its Protagonists. U da intlaqa tajjeb ħafna għax illum sar qisu l-bibbja ta' min qed jistudja l-fotografija. Eventwalment ftit snin wara bqajt miexi u
ħriġ ktieb ieħor fuq il-fotografi Maltin ta' wara t-tieni gwerra għax ħassejt ukoll illi daw l-istejjer tagħhom kienu se jintilfu. Ma nistgħux nitkellmu dwar l-istorja tal-fotografija mingħajr ma nsemmu lill-familja Ellis. Għaliex huma importanti f'dan il-qasam? Jiena Ian Ellis u Richard Ellis jiġi il-bużnannu tiegħi. Ellis kien wieħed minn 12 tfal, kien is-sitt wieħed, twieled l-Ingilterra, Londra, u ta' 10 snin ġie apprentistat ma' ċirku. Marru kienu qed iduru l-Ewropa, marru Franza, tgħallem il-fotografija Franza, niżlin l-Italja u waslu Messina u inqalgħu ir-rowixti fl-1861 u peress li kellhom passaport Ingliż ħarbu ġew lejn Malta. L-idea kienet li se jibqgħu hawn u kif jgħaddi l-inkwiet jerġa' jmorru lura l-Italja. Spiċċaw baqgħu hawn, iż-żewweġ Maltija u baqa' hawn. U kien imħarreġ fil-fotografija u kien apprentistat ma' James Conroy u sakemm damu hawn biex jisibu xejn u fetħu studio fotografiku. U bdew jieħdu ritratti minn Bormla. Iż-żewweġ fl-1863 u fl-1871 fetaħ studio għal rasu il-Belt stadarjali l-lum Republic Street. Il-familja Ellis għandha arkivju estensiv ta' ritratti. Ir-ritratti li fl-arkivju hemm minn kollox bażikament. U kien hawn beda jieħu ritratti ta' vapuri, baħrin, il-militar, proġetti tal-gvern, portraits ta' nies ċivili, spiċċa jieħu ukoll events, ċerti events ta' ċerta importanza, breakwater, proġetti l-kbar ta' docks, dawk. U minn hemm, jiġifieri, hawnhekk issib qed ngħidlek hawn 40,000 negattiva u ikopru varjetà enormi ta' soġġetti. Ħarġu numru ta' kotba prestiġjużi bir-ritratti mill-arkivju tal-familja Ellis. L-idea ta' fl-1870s, jiġifieri, kotba kienu mingħajr kienu l-illustrations tagħhom kienu line drawings u ftit kien hemm ritratti printjati. U eventwalment kif progressat il-ħajja u l-kidba u l-pubblikazzjoni ta' Kotba, ritratti bdew jiġu iktar importanti. Allura insibu ħafna Kotba sija pubblikati barra minn Malta u sija pubblikati Malta li inkludu ritratti u xogħlijiet minn tiegħu. Jekk immorru ftit lura fi żmien, insibu ktieb dwar il-fotografija li kien ippubblikat bil-Malti. Għandek numru ta' pubblikazzjonijiet bil-Malti jew inkella mhux bil-Malti imma li huma relatati ma' Malta. Illi jitkellmu dwar il-fotografija, il-proċess tal-fotografija, il-qagħda tal-fotografija f'Malta u aspetti relatati. Wieħed mill-iżjed kotba importanti kien ippubblikat Malta bil-Malti wkoll fl-1995 tal-lum tal-fotografija. Jiġifieri għall-ewwel darba issa mhux għandek artikolett, mhux għandek paragrafu f'katalgu, imma għandek ktejjeb komplut bil-Malti dwar il-proċess tal-fotografija, kif taħdem is-sistema tal-fotografija. F'dawn l-aħħar snin ħarġu diversi kotba b'kollezzjonijiet ewlenin ta' xogħol ta' fotografi Maltin. Għandek numru ta' pubblikazzjonijiet illi ikopru ritratti maħudin Malta, ritratti ta' karattri Maltin, ritratti ta' xeni f'Malta. U dal-aħħar kellek numru minnhom dawna biżżejjed wieħed isemmi n-numru s-serji ta' kotba li kienu pubblikati mill-imħallef emeritu Giovanni Bonello. Jiġifieri Giovanni Bonello għamel biċċa xogħol monumentali illi ippubblika numru ta' volumi illi jkopru appuntu dawn il-fotografi Maltin, meta ngħidu Maltin Awċin ukoll il għaliex għandek
fotografi importanti illi kienu għawċin ukoll u għandek oħrajn, għandek Kevin Asa, għandek Ian Ellis, għandek numru oħrajn illi dal-patrimonju li sa ftit snin ilu ma tantx kien daqshekk popolari fejn tidħol il-militenzja, dal-aħħar 10 snin, 15-il sena l-iktar, ra numru ta' pubblikazzjonijiet importanti hemm dwaru. Waħed mill-kodba interessanti dwar fotografija f'Malta kien ippubblikat fl-1958 minn Tony Armstrong Jones. Għandu ritratti ta' sew sbieħ l-istess Malta fl-aħħar ta' snin 50, Malta li kienet ukoll differenti mhux ħażin milli nafuha llum. Interessanti ħafna il-fotografu ta' dawn ir-ritratti. Tony Armstrong Jones kien ir-raġel tal-Prinċipessa Margaret, illi kienet oħt ir-Reġina Elizabetta II. Ġifieri kien fotografu professjonali u għandna dal-ktieb xogħlu, ġifieri ritratti tiegħu dwar dawn l-aspetti u l-istess, ġifieri mhux il-bini, imma ħafna drabi il-karattri Maltin, ix-xogħol fil-barriri, ġifieri dawn l-aspetti ritratti meħodin mod tajjeb ħafna ta' Malta lejn tmiem is-snin 50 Malta ferm differenti milli nafuha issa. Fl-Arkivju Nazzjonali insibu kollezzjoni fotografika. Minħabba natura ta' affarijiet li għandna ġol arkivji, ftit minnhom huma affarijiet fotografiċi, għandna film u anke affarijiet ta' audio. Kien hemm il-bżonn li jinfetaħ il-National Audiovisual Institute, in short ngħidulu NAVI, infetaħ f'2021 u l-iskop ta' dan huwa li jiġu preservati, nieħdu ħsieb, nikkatalogaw affarijiet li huma audiovizwali, li huma wkoll ovvjament maġġoranza kbira tagħhom huma fotografi. L-Arkivju Nazzjonali, ovvjament in-Navi, għandna numru kbar ta' ritratti, hemm varjetà ta' ritratti wkoll bħala materjali nsibu minn 35mm slides għal 70mm għal 120, il-medium format. Anke għandna photographic prints, ġifieri għandna negativi, photographic prints. Il-proċessi ta' digitization huma differenti inti skont l-oġġett li għandek f'idejk. Kif ukoll bħala natura tax qed jiġi fuq ir-ritratt għandna varjetà wkoll, ġifieri hemm affarijiet li huma historical, hemm affarijiet li ġejjin minn in-nies, ma' affarijiet li huma relatati mal-ilbies, ġifieri għandna ftit minn kollox bażikament. Min barra din il-kollezzjoni, insibu aktar kollezzjonijiet ta' ritratti fl-Arkivju Nazzjonali? Palissa proġetti li għandna li huma kurrenti għandna ta' Times of Malta fej qed għamilna kollaborazzjoni magħhom qed nirċievu ritratti kollha, qed nagħmluhom digitize u qed noħolqu inventarju u l-pjan huwa li dawn ir-ritratti kollha jkunu aċċessibbli għall pubbliku wkoll. Kellna xi proġetti oħrajn, pereżempju irċevejna depożitu mingħand il-familja ta' Giuseppe Gallia li kien skultur u studja Ruma u hemm numru kbir ta' ritratti negattivi hemm mal-1000 ritratt għadhom kemm ġew digitizzati u anke ntwerew għal wirja. Jiġifieri x-xogħol tagħna mhux ġest jibqa' ġu dal-bini imma wkoll ikun irid joħroġ hemm barra. Il-kollezzjoni hija vasta, imma qatt mi mitmuma, m'hemmx limitu tal-affarijiet li niġbru, ġifieri jekk persuna jkoll tgħid isma' għandi daw ritratti, għandi l-film, għandi printjati, għandi negattivi, nixtieq niddepożithom lill-arkivi, jistgħu faċilment jikkuntattjawna, aħna niċċekkjaw kollox, nagħmlu review, jista' jkun hemm drabi fejn ikunu doppji l-affarijiet, speċjalment jekk ir-ritratt ikun wasal għand persuna billi kien inxtara pereżempju, niċċekkjaw kollox u mbagħad nibdew il-proċess ta' conservation, imorru għand il-conservator jaraw li m'għandhomx xi moldu affarijiet hekk imbagħad jiġu għandi. Meta r-ritratt imbagħad jiġi għandi wara li jkun mar għand il-conservator, ix-xogħol tiegħi huwa li nagħmel digitization, jiġifieri skont l-oġġett li kolli niddigitizzah. Wara dak imbagħad jibda l-cataloging, ikun jew jien jew ikollna xi volontieri jew studenti, jiġifieri tkun xi ħadd li vera jifhem x'hemm fir-ritratt, apparti bħala fiżiku tar-ritratt irridu nkunu nafu wkoll il-kuntest tar-ritratt, jiġifieri historically irridu nkunu nafu daqsxejn x'qed jiġri fir-ritratt. Il-cataloging imbagħad il-xogħol tagħna huwa li nagħmluh aċċessibbli. Ovvjament imbagħad skont l-agreement li jkollna ma' min iddepożita il-ritratti. Bħal kull arti oħra, il-fotografija tiġi studjata f'dettall kbir. Jista' wieħed jaċċessa din il-kollezzjoni għal skopijiet ta' riċerka u studju? Min hu interessat jagħmel ir-riċerka,
faċilment jibgħat email customercare.archive@gov.mt jew jista' jiġi l-arkivi stess wara li jkunu għamlu appuntament jgħidilna x'għandu bżonn u nkunu nistgħu nippreparawlu ċertu affarijiet minn qabel, jew inkella jista' jaċċessa l-website tagħna u hemm repożitorju online ta' ċertu affarijiet li diġà bdejna ntellaw ftit ftit. Kif rajna, dawn ir-ritratti jimmarkaw mumenti li jkellmuna fuq parti mill-istorja tagħna. Huwa parti mill-wirt li se nħallu lil ta' warajna. Wasalna fit-tmiem dan il-programm. Narawkom għal-imiss.